Skoperta xejn sabiħa għal dawk li jistkerħu l-wirdien, kif 3 speċi ġodda ġew skoperti f'Malta u mistennija jiżdiedu ma' 23 tip ta' wirdien li jinsabu fil-Gżejjer Maltin. Ma' TVM News Arnold Xiberas li jaħdem fis-settur tal-immaniġġjar u l-kontroll ta' ħlejjaq li jdejqu n-nies għalli l-iskoperta ta' 3 speċi ġodda mistennija titniżżel f'dokument xjentifiku. Spjega li waħda biss minn dawn l-ispeċi l-ġodda hija meqjusa inkwetanti għal pubbliku, partikolarment għal dawk li jgħixu fir-reġjuni tat-Tramuntana tal-pajjiż. Skoprejna li hemm 3 speċi ġodda ta' wirdien li u kokroċ li ħajżdiedu mal-lista ta' wirdien ta' Malta. Fil-waqt li ma nistax nagħti ismijiet għal raġuni li jridu l-ewwel jiġu dokumentati xjentifikament u kif joħorġu dawk imbagħad inħabbruhom, dawn speċi waħda biss minnhom hija li ħadd tkun ta' inkwieta għan-nies fil-waqt li l-oħrajn huma iktar assoċjati ma' affarijiet ta' ġardinaġġ. Sewwa, però waħda minnhom se tkun problema u diġà qed ittina problema speċjalment in-Nord ta' Malta. Is-Sur Xiberas kompla jgħid li għalkemm ġiet innotata żieda fil-popolazzjoni tal-wirdien, xi ħaġa mistennija fil-jiem sħan tas-sajf, huwa sostna li din is-sena ma nkisrux records imqabbel mas-sena l-oħra, jew b'mod partikolari bejn Lulju u Awwissu tal-2022. Xiberas enfasizza li l-effettività tal-pestiċidi ħafna drabi tista' tiġi determinata mill-prezz u rakkomanda li wieħed jagħmel użu minn għajnuna professjonali. Kulħadd jaf li hawn il-problema, allura ħafna qed ibjaw bexx inferjuri. Ma tantx hemm ma fejn iddur magħha. Tant hawn nuqqas li anke l-bexx inferjuri qiegħed jinxtara. Però qed jiġi il-klijent qed jispiċċa jħallas ħlas doppju għax jixtri bexx inferjuri ma jaħdimlux u mbagħad immur għal għajnuna professjonali. Fil-waqt li Xiberas qal li t-temperaturi li qed jolgħu l-ambjent maħluqa mill-bniedem jipprovdu ikel u kenn għal dawn il-pesti, sostna li l-prevenzjoni hija dejjem aħjar mill-kura.